Ma jridux il-festi reliġjużi raw żejda, double standards. Dawn kienu uħud mill-messaġġi fuq Facebook wara li fuq il-medja soċjali fit-tmiem il-ġimgħa bdew jidhru ritrattu filmati tar-rassa fil-Belt Valletta. Fil-fatt, kienu ħafna dawk li wrew id-dispjaċir u r-rabja tagħhom għal mod kif il-Gvern qed jitratta lid-dilettanti tal-festa li qed jinżammu milli jsiru bl-aħħar waħda tkun dik tal-Immakolata Kunċizzjoni ta' Bormla. Persuna kiteb li jekk ma jsirux il-festi mhux se jivvota. Persuna oħra appellat biex tittieħed azzjoni biex il-kultura Maltija ma tintelefx. Oħrajn ewrew id-dispjaċir tagħhom dwar il-purċissjoni tal-bambin fejn il-persuni ma jirdux jaqbżu il-100 persuna u jridu bil-fors ikunu ħadu il-vaċċin. Ħafna kritikaw il-fatt li f'żoni kummerċjali u f'postijiet ta' divertiment mhux tkun hemm distanza soċjali fil-waqt li oħrajn qalu li dan kollu huwa aljenazzjoni. Oħrajn kitbu li regoli mhux qegħdin hemm għal kulħadd puħud jitkbu mod sarkastiku li kienu biss 100 persuna. Meta mistoqsi dwar il-festi esterni Gvern fl-aħħar jiem farfar din il-materja fuq il-kurja, bil-kurja twieġeb li l-protokolli għal attivitajiet reliġjużi jikkonċernaw biss dak li jsir fil-knejjes u f'postijiet li jintużaw għal qima reliġjuża u insistiet li rigward ċelebrazzjonijiet esterni bħal purċissjonijiet tal-festi, il-kurja tippermetti li dawn isiru meta u jekk jiġu approvati mill-awtoritajiet tas-saħħa.